xi ħaġa? Jekk jogħġbok għandi panċer u tajjeb ieħor biex qiegħed għandi. Inti fejn kont sejra? Ix-xogħol naħdem St. Luke's. Naħdem St. Luke's. Fiex inti spiċċa? Flaxo, qiegħda tard ħafna ġiġa. Ħajlek, tħabbir rasek xejn. Issa ara il-karozza. Irkeb miegħi, immorru nġibu t-tajjer, u mbagħad flaxija meta tispiċċa niġi għalik, nġibek hawnhekk, nibdlu t-tajjer u mmorru dar bil-kwiet. Ara li spiċċa xogħol senti. Tħabbirx rasek, mhux se nħallek hawnhekk waħdek. Rajt, mmorru il-karozza. Grazzi. Akkwistajt billum, il-bambin batek, ma nafx kon se nagħmel hemmhekk waħdi. Eċ ismek issa? Jiena Phil Jones, moment. Natasha Gray. Allura, x'tagħmel l-isptar? Jiena Saren. Prosit, nammirakom ħafna. Alla ma jkunux nies bħalkom. Ix-xogħol tagħkom iżda tinqisu bħala missjoni aktar milli xogħol. Vera, ekku, jekk ma tkunx iddedikata ħjar ma tagħmlu xejn. U int, x'tagħmel? Jien accountant, imma flaxija għallim id-drama. Għalli xien attur ukoll. Għatmariċi video minn tiegħi? Iva, mela jekk ġo fija ħassejt li nafek l-ewwel darba li rajtek, ġieli rajt xi film minn tiegħek, kollha sbieħ, dak ix-xorta ta' films li jogħġbuni ħafna. Sejtu ma nkun naslek għalma. Dal-waqt, għamu ħuġak minint? Iva. Bilħaq, tinsiex li pedal għal-berdi taħuk. Iva naf, ġaxxajt lu kart, ta' spissi fakkarni fih. Allora, fej sejra sabiħ? L-ewel sa tasli ma xie timur nixxita, u ma sejra nara fin. Ser tara, ma bin sejra? Mux ma Kevin, ser nara Għaxin kusejtek jien? Ma tafx li Kevin ma laċċalik? Dan għax għandu missur il-ħabs, ma. Le, mux għalek. U inti ta' futajjeb dan? Dak ġej minn familja mħawda. Les li kalma. Dal-waqt, muru waħsel idej. Papaġi? Le, issa muru ħallina nitkellmu. Għax keċċejtu? Għax ma rix noqtin kelbek qoddimu. Nasa tajt li. Kim, inti l-lum għandek 18 sena. U naħseb li tifhem li meta nkun qed ngħidlek xi ħaġa jkun għal-ġid tiegħek. Saw ftemna? Ta' żgur biex inti ġejja. Dan l-aħħar jiena u inti ġa tkellimna dwar Kevin. Diġà għidlek li ma jgħodx għalik. M'għandek xi tridu? Għaxak li mħawat lil Kevin? L-ewwel ix-xogħol ma jridx jabbih. U t-tieni, sa żuħ serju li qiegħed jaħseb biex jiżżewweġ jagħmel hekk għid. Ser jitibak da meta tiżżewġu. Ġebel? Mela billi ma jaħdimx isser fisser li misa jaħdem qatt. Taqs kemm hawn xogħol naħseb u biss ma jaħdimx. Insomma, wara kollox inti qiegħda tinsa li inti għadek żgħira biex tintrabat minn issa serjetà. Il-papa wkoll ma jaqmix ma l-għażla tiegħek. Ta' żgur ma dak għal se jabbuża Merik. Mhux xi ħaġa li l-Merik jew le. Aħna ġenituri tiegħek u nixtiequ biss l-aħjar għalik. Qed tifhem issa Kim. L-estejtu li kalma, nistaw niklu? La jiġi l-papa li jiklu. Għal ħanej biex tagħmel aqbad il-platti fondi frikat u skiker u ħejn il-mejda. Li kont nibqa' fuq. Inħossni ġbajt, ma niflaħix aktar, kull dejjem il-Mr. Kevin jidaħlu fin-nofs, bħal dak li qallu jillilu għan iż-żewweġ. Imma tuħux għalik, Kim, dik tgħidlek hekk għax tħobbok. Ix imħabba din, allura x'tobni tipprova tirfidni minn dak li nħobb? Id-dedi xiejt, dak tħala jaħsibha, dakar minna li l-Kevin ma jaħmlux pinġut, issa jien nagħmililhom naqbad nitlaq mid-dar darba l-dejjem. Issa ma tarax Kim, l-affarijiet mhux hekk, ipprova kellimha bil-mod. Kollu għalxek, maħħa m'għandekx ċans, qatt ma tfehma għandha rasa taż-żonqor. Għad ħaġa parir ma ġaqassis, dak żgur ikun jista' jgħinek. Le, dak ma nħabbx intaħalhom fin-nofs ngħid għalija, mela ma nafx hija jiena ta'. Da, nistanħad il-meda jien. Isejjer kemm inti maġġel. Sejra nkompli hawnhekk. Ija, mur ma. Għal moħħok hemm, eh? Kien fejn ġus? Nik marret ta' Slima tixtri topu wara kellha tmur tara film. Għartlek ma' minn sejra. Mhux is-soltu ruħi ma' Kevin.
Int mettela xejn. U inti taħseb li mettilix? Di li għattila fuq li għattila ma dik rasa jibsa. Mek taħseb li ħatamil it-tridik, se jarrala. Jirnu li għadik. Inti l-lum għandek l-iskola? Iva, u naħseb indum iżid mis-soltu. Xjuħtana ma jifmuniex. Jiex bisba li xinejt mommi, u jien mux l-istess, mux għalek laqt mid-dar, istess ma l-bohra, jgħaw dwar kien se jgħidli. Mela ġata għafint, il-biraħ trula kont maħħa, tajċ kem kbiet, l-lomma u l-missira ma tiflaħomx. Kevin ma jħnuħx penġut. Għaliex? Dak għandu missiru l-ħabs, ma jma dinġuġata. Kevin taf kemmu tifel serju. Suppos kella tiġi sawra l-lejla, ċempilla wahda. Hello, Kim. Ġimien. X'għandek qed tinsema maħnuqa? Mela ħjar ma toħroġ xejn. Ngħidlek issew, kemm raftu leħnek? Ciao Mela, take care. Iva. Qegħdin hawn jiena u Katja. Iva. Ciao, naħsbek ciao. Xiġrana. Għandha l-flus. Tgħix kemm tħossha marida qalet. Hello, Phil. Iva ħejjen, ħanejlek irċevejt itra minn għand l-RCB Kampi li x'nagħmel niftaħilek. Interessanti. Iva, għarajli. Għandi pjaċir narfek li ġejt mażul biex tinterpreta l-parti ta' Boris fil-film As Long As You're Mine. Din hija parti sekondarja ma ta' ċerta importanza. Il-filmik ser isir f'Malta ħafna minnu u ser isir bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena. Jekk inti interessati bat li fax minnu fiq fuq in-numru li għandek, dejjem tiegħek Ted Rex direttur. Prosit, hej. Interessanti ħafna. Tassew sorpriża dal-għodu din, ma ħoġet nistennija. Isma rafejt poġġija ta' dik litra. Thank you. Thank you tal-li ġempert li. Minista taf x'nagħmlu, immorru nieħdu holiday wara l-filming, xi tgħid? Ożgur ukoll. Tiddarba l-Awstrija morru. Imma issa se nħallik taħalli nkompli xi ħaġa biex nagħmel hawnhekk. U mbagħad nagħlek il-lejla. All right. Ciao, ciao. Hello. Hello? Phil? Għarafni? Kif inti nafaxa? Jien rajt tajjeb. Aha. Għandek jumejn naf? Iva, għandi jumejn. Għalista jkun, inti ħel il-belt l-lum? U inti donna kontaf? Kont qed illesti biex immur. Isma', inti fejn saqsejtni. Jimporta saqsejtek? Basta. Għax inti ħla l-belt, u għad forsi għandek abtit nintaw ftit. Jaqat ma nista' ninsa l-pjaċir li għamilt li? Għax il-10 ustajjeb għalik u dim it-teatru maqqa? Naħseb ikunu 11 meta nasal. Rajt mela. Ma tarax. Anzi, nirringrazzjak għal iftakart fija. Rajt. Ciao għalissa mela. Alright. See you. Ciao.
Inti sabiħa dal-għodu? Lejn. Tieħu sukkar? Iva, tnej. Tnejn. Ma tafx nafna sukkar jagħmilha ħażin. Iva, naf imma emmi. Minna l-zokkar il-kafe ma nizlux. Għalmenu provat sukkarina, dik biex il-mod aħjar. Xetnejt. Dal-għodu t-staħli jgħet qudrim xie tabib. Insomma, wara kollox inti nersu, tifhem ukoll. Iva, ma m'hemmx għalfejn tkun l-università biex taf li ħafna sukkar jagħmilha ħażin. Insomma, ħallina minn dan. Ġimgħa flaxija għandek x'tagħmel? Ġimgħa flaxija? Għaliex? Għandi żewġ biljetti għas-sinema. Tiġi ġerra, għax ma weġibtnix? Natasha, inti tinsa li jien raġel miżewweġ. Daqsek xlija. Il-mara tiegħek qatt ma marret tara fejn mhix ħabbiba tagħha. Għamil daqsek toħroġ u spiss ukoll. Allura x'differenza bejnek u bejna? Ma se tagħmel? Ċej? X'fejn hemm? Tara rendi xejn, allura tajjeb ħafna. Tiġi? Niġi. Kif se nagħmlu? Fejn se niltaqgħu mixin? Xi seba' quddiem il-proċedura tajjeb għalik? Ewwel morru nieħdu xi ħaġa. Mbagħad wara morru naraw il-film. Tajjeb, nagħmlu hekk mela. Kemm id-drabbek jekk Għala ma nerġax nilaq miegħu sakemm iddu hawnhekk ġo din id-dar inti tagħmel dak li ngħid jien. Kelli mhux xi ħadd kif bil-ġeħel pa! Inta dik tagħtu balanti! Jekk ma jogħġbokx għal wedna! Ma xejn tal-arjat kollu waqt. Ħafna jinsew jiġri. La tibda sema minn xi. Sika tisilek, tajt, sika tisilek, sparixxi! Jiġu ġo din id-dar. Dik it-tifla sa tiksir joħi. Ikun jaqbel jekk taqbad u titlaq il-barra minn id-dar u ma tiġix iżjed law. Titlaq fejn, mela qed titlaq moħħok intajt. Possibbli għadek ma smax li xisibu numru ieħor dawk il-fajliet dawk il-borri jiġu rashom għajt. Għana xa tissuġġerixxi li nagħmel? Il-ħalli tagħmel trid? Dak li tissuġġerixxi. Filju, ħasna bżonn li nħu fil-paċenzja biha. Ħajli, fiex kif nista' nistabarin jekk dik tmurtejx għal għajt. Ma nafx, imma jiena mhux se nħalli tagħmel it-tarbija, m'għandix ċans. Ma nafx li jiġu jon id-dar. Inħossni mdejqa Kevin. Taf li xi ħadd li għandu flat imqas żewġ kmamar. M'hemmx ma tmux tkellem lil Johnny u tgħidlu. Issa qed nagħmilha meta jien irrabjata. Oh, John, jek għed nittuttex? Jaw, Għandi bżon flek. Tizraqdini jew? fejn tfittex? Taslima jew gżirek jista' jkun. Mhux kabarit. Kamra waħda, propament dak tfajla tiegħi. Ara pa, dar-raġel irid flet. Ovvjament jixxerja l-bit. Skont fejn? Taslima jew gżira l-ħjar. Kellim l-urnafa, dik għandha flet kbir. Inti maġġa kif? Millek tarfis ukoll. Il-lejla nkellimilek. Fejn siru? Mhux ponċa fil-istoltu? Il-lejla ma naf. Ejja. Kollox sew. Inti ħalli f'idejja? Alright. Ciao. Ciao. Fil, għandek bella kafe. Grazzi Dora. U skużani tal-ewwel għax l-lum ma nafx fejn qiegħed moħħi. Ma jimportax fil. Għax tajt indunajt ta' xej ma rajtek bħal soltu fil ġralek xi ħaġa. Miskin minn għandu tfal illum. Mela xi ġralek fil. Dik it-tifla li għandi ma nistax insib tarfa. Għandha ġuvni li xejn ma jxirqra, ejja għammu ma nistgħux ma niftħu li xajja biċċa xogħol bħal din. That's good. Hello. Yes. Min? Oh, bonġu sur Bartolo, jgħidli. Ġara? Le. Ma smajt xejn tal-għodu? Kif inhu issa? Ġa ħafna imma. Tiddispeċini ħafna sur Bartolo. Ħalli fidejju, tux ħsieb, le, tux ħsieb. Iva. Jgħalla ma jkollu xejn u jfittax jaqleb għall-aħjar. Tux sieb. Saħħa sur Bartolo. X'ġara fil?
Steve, ħabad dalej bil-karozza. Weġġa ħafna fih. Rajtu jew jgħat, ħarraħu paċenzja dwara. Għafżan għal il-Berti illi l-lum is-Sur Bartolo mhux deħla xogħol. Ora, tkollu sew ħalli fidejja. Hello. Hello, nista' nkellem Natasha Worch, please? Hello. Buongiorno, Natasha. Jiena Phil. Insomma, hemm ħawat waħda sewda l-għadu. Isma'ni ara, dal-lej daħlu xi żagħżugħ hemmhekk jismu Steve Bartolo. Kif inhu għajt? Le ma jiġix minni, dak jiġi t-tifel tal-boss tiegħi. Aha. Ruħu ħsibu kemm tista' ta'. Tajjeb. Iva. Aħna għandna l-ġimgħa rajtux. Kif temna? Tajjeb. Ciao mela. Fidejk. Ciao. Just begun to live, white lace and promises, a kiss for luck and we're on our way. For the rising sun, we fly. Xejn. Xejn kif? Għajni kapsula kitar. Għatlek xejn, niskot. Is-sena? Mux mistira? Aħna ma ġejna xejn li daw. Għax ma konna ra xejn. Imxi qabel ma jaraw. Minna? Jiena kien mifja. ċiġrani? Xejn. U kif xejn smajtek tikbi? Għandi ġeħtaras qawwija. Allura x'ma żidx uħad żewġ panadol, sara ħamur nġiblek ngħid. Le, sa taddilli. Jaqgħu ġralek xi ħaġa? Tlewont ma' Kevin? Le, ma. Jien ikbar minnek kien, u mhux faċli titħaq bija. Ma, ħallini għanorqot, ħallini, m'għandi xejn. Kun imbirka binti. Good night. Good night. Hello. Għoġbok il-film tal-bira.
Ta' min tista' tkun? Allura xi ħadd li ma natax bil-fors. Issa żbaħ. Hello. U int għadni kemm ħadd ħasda kbira issa? Ma nafx iġralek. Għadu kemm ċempel it-telefon. Kienet leħen ta' mara. Saqsin jekk oġobniġ il-film tal-bieraħ. Bil-fors li xi ħadd rani miegħek il-bieraħ. Użbux, u jafni sewa minnu. Tant jafni, sit anke telefon number tax-xogħol tiegħi jaf. Ma naftux il-leħen. Issa partijek, ħadd pjaċir il-bira. Pjaċir ħadd kieku, inti tfajla tal-ġen. Għandek karattru veru ħelu. Grazzi Fil. Kien jgħidu ma jkolli serata bħal dik tal-bira. U hija billi ċempel xi kultant. Issa ħajkolli ħallik ħamur nerġa' lura l-word. Ċaw għalissa. Xtejnek, maġbuk? Kellem kif xaqtu jien. Issa nkellem il-naba biex nagħmel affarijiet kif suppost. U ma tikellim ma' missieri. Joyce. X'minni kulli ma naram? Kif? Xej ma di affarijiet sbieħ xi ngħidlek? Kif telqet mid-dar? Sirna jisna mġina jiena u missiera. Kollu torta ta' Kevin. Kalla baqgħet fiha. U mela x'inhu it-tfal tal-lum għandhom rispett lejn ħadd. Ġepi taħtu mhux l-istess għamlet. Iva. U għala taħseb li jkunu kontenta. Dik ma dux ma tarġa lura u tindaba fl-isbal tagħha. Mhux li kien jaħasra. Illum donna saret moda li tfal tal-lum jitilqu mid-dar tal-ġenituri tagħhom. Imma ma tixtaq tgħalli. Fil-bilkej mhux qed joħodha kontra tiegħu innifsu għax kien joħodha kontra tagħha. X'ġi? Għax dak kemm il-darba kien jaqbad magħha u mhux darba u qalilha biex titlaq. Imma taqtax qalbek ta' issa tara dik ma dux ma tindabaħ bl-isbal tagħha bħal matlek diġà u tarġa' lura lejn id-dar. Tinfomma kal-fom Alla. Issa se jkolli nħalli kasal lil-ħin. Grazzi. Naqtlob għalik. Grazzi. Bye. Għajdula baj. Għajdula baj Nicole. Bye Nicole. Toqgħodx tagħmelek Fil. Kien ma jdumx ma jerġa' jibdiela. Taf għalfejn tgħidlek ma jafiju. Għax dak ma tafix it-tifla tiegħi għalek ma tafx rasib sanda dik. U Ġożett x'qal? Ġożett, issa rasmaqtuha u kif trid tkun. Għandek idea fejn marret toqgħod kien. U minni, la naf. U laqqas irid nkun naf. Għax jisset modu li l-tinkett, iżjed tagħmilli. U madana kollu. Kien mhux xi tifla żejra? Taf tieħu ħsieb tagħha nifisha? Iva, veru. Hello minn hemm? Iva mniet ħana d-dijulek. Għalija? Iva. Għalek minna? Le. Hello. Iva jinnu. Ah, you're right. Insomma, nejla rasawila xej ta' problema. Għabba xollu. Għaxina li fkont il-bukajtu diġa. Ma tibżax, issa minna għamena nara kif nirranġa. Iċċempilli inti. U li fil-kas ma li koll risposta nċempilla kien tħabbil xrasek. U Iva. Sallella niprofa koll risposta. Ok. Jena kif koll risposta nċempillek. All right. Ciao, ciao. Sadiq jgħon għasu għal. Ġara xi ħaġa fi. Il-shooting tal-film se jibda xar qabel kien previst. Samnax kif se naqbad nagħmel għallif. Naħseb din hija t-tieni darba tiegħek li se tuħu sehem magħhom mhux. Għandi darba għandi parti tajba ta' ħankun supporting actor, għandi ħankun ħabib intimu tal-main actor. Tajjeb, naħseb li se ddaħħalhom. Ejja, ngħidlek is-sewwa u wara din dal-film beħsib nagħmlu safra.
Hello minn hemm. Jane. Le xejn ma nħossni fija bħalissa. Ma nafx. Dal-għodu ma kelli xejn meta mort l-uffiċċju. Waħdi għed, għalix? Dak sab xogħol fil-għaxija u jdum ftit ma jiġi. Inkun nafulek, Jane. Nistennik. Thank you. See you. Bye. Għax ma ċempilx it-tabib? Emina naqbad inċempel. Sa nċempel dak li kien jiġi d-dar. Sa nara kif nisbaħ u mbagħad nara għada. Għandek karta ħalli niktiblek il-numru tat-tabib li nafin biex li kellek bżonn u ssibu. Hawnhekk. Kif inti sejra mal-boyfriend? Dak bla ras, daqa jgħid ħaġa u daqa jgħid oħra. Inta John qed tgħid u x'hekk. Ekku, ma dakx tkellmu? Le, issa jenna ftit li ksilnija. Dan l-aħħar intqajt ma' ieħor. Ma ħej, moħħu biss biex jittaqqab. F'dan l-affarijiet tu timxi b'moħħok mhux b'qalbek. X'jiġifieri? Biex iktar li qudiem ma jkollokx inkwitt. Ix-xogħol dak it-te kien issa xajk saħlek. Joseph, ħanġu mittijak il-ħasra. Għavi b'kies, sa tkomplix b'kies, jgħat? U ġitrini għamelek mux nikpijajti. Mok telefonata jisli ma nizistix għalija. Jistlasi kiku kon barranija. Tara xħadna minn rid-naħnawx. Rabbejn jabtan tużza. Insomma, jena tara fuq, ħanaqbad dak l-skript għax il-ġumma dak se jsejguli. Tajja kien, ħofu l-werqa. Għala xtejt, oħra. Ess nixtieq kapriċina, ġeżet jaħasra di għandi jiena li xogħol sejjed. Nistammur hemmhekk il-ġimgħa tal fuq is-set li ma kunx naf il-lines. Mandi għabtit għabtit. While you're far away dreaming, I could spend my Hello, Mrs. Jones. Bonġu. Għaw xarmej paċ mirna la Movie Studios. Għam xaqt ninforma l-Sur Jones biex nar it-tnej jiġi flasha ta' fil-ħodu jiprofa l-ħwejjeċ. Kolla sew. Okay. Thank you. Bye. Għamela għonek bil-lejf jew? Kibu mux edha. Jena ġejt biex nqrova nixxaq mizbajda bil-rigi suwed. Ja, għanna x-okkazjoni. U li għedan għal-film irrida, xid-direttura qali rida. Ma jgħat ma nafli rajt ma bħala? Nfitla xijat u sanna d-nejdlek s-sawa kon se strada merkanti. Sajġira. Merre, imxi. Għaw edha jen. Sejdu mill-beda lejla. Ivek għalli? Xtaqt mort miegħu? U xtaqmel għadha l-iskola? Billi tqum malajr indas kemm it-tieni battikati. Bilħab, inti għalista jkun il-ħabib ta' kim tafhom? Le, ġilli rajta magħhom, imma ma nafhomx. Għaliex ma? Forsi nsirna fejn tinsab moħħtok.
Għada jħireġ ma' sħabi. U fej sejjer? Għax Donald għandu l-birthday u sa' għandu l-party fl-kanna. Ara qisi ma tuħu spirti ma dux barra. Mux u viva, għax indara ma tkunx dal-boħra. Id-darbi għandu l-filming. Issa mux ta' kull-jum? Mux dejjem hekk issa? Għaddi. Secondo, no? Għadi. Ma tlejbik ma ċempiex daħin Katja. Ma ċinkada. Lej, ma nistax issa. Nitkellem Katja fil-ħodu. Lej, ma nistax. Tax kont qed naħseb hux. Inna, min jgħalġemakom. Nil-mami laqas ċempitilla darba l-kjuranza. ċempilla għoda ma nari. Għax bejn nixtieq u bejn le. Trid tiddeċidi ma xi darba oħra? Min ċempillek l-ewwel? Si. Tkun taf xi ħaġa oħra? Kisa. Okay, cut. That's beautiful. Okay, we'll do it one more time. Ġin għala dan ma tem kollu. Ma ma tafx kif inhen jeżla x-xita? Monek fejn titmur iċ-ċempel inbedin minn kull imkien. Mur ċempel taw. Iċ-ċiċċata li għandek l-istep l-nizzel. Kok xi moti għar konna għandu il-panċe. U issa jien kont naf li xaħalla l-istep l-nizzel, anzi se li fienna, kont il-niġu ma nitlu bielu. Issa dak x'ismu missieru issa sew. Iva laqqas dinja ma issa ma kienx ma tem li għamel. Murarum mux tinkwieta. Ħatib kiew. Id-daħħaqnix buffu. Għaddiju l-parti u għaddiju kollox.
Min jaf l-oħrajn kemm stennewna, ma ġew għalina wkoll. Doktor jaf ix jiġralna. Alla rwieħ. Mela ta' dak Oswald, jien Iva, ma Jason għadu ma ġiex. Għadu ma ġiex Jason? Le. Fejn mar? Ma marx il-parti tal-padonajt għaxi wissajtu biex ma jdumx. ċampel il-Mr. Donald. Iva kif għed t-provajt jina, ma naqas linja mem, ċet il-ħosma si sa' t-spakka u naqas nafsa naqbat naħseb. Fejn ta' il-mur ma? Iġiġa għetlek, mux il-parti. Iva nafet ta' il-mur il-parti, ma fejn kien il-parti? Paċi fil-kuċibba fejn? Ma nafx, u ma donna tal-ħina, kiku għawu mskieħ. Lissa dak il-jonqos issa, għax ma kmux għati il-pulizija għajt. Imma s-sala battebilom jien, fejn ser għu bħalissa? Imma s-saksajtu fejn kien ser, dejjem għalek s-saksijak. U jgħamela daċċi darba għaddam, jien dak dejjem nisħal-11 mur hawnhekk. Mux tal-assa. Iwa jgħasab bil-murra, sej sala għabat nedilom. Jek nisaqsuni fejn mar, u nedilom ma nafx, meħdu nġmeġnuni għajt. Ġej. Fejn għajt imbir, għana mintinnek, għatlek biex maddum xin. Mux torti li dom, ħadna panċer f'posti ta' pitat lejn il-Madlina. Unbat sidna li l-esperin kienu nizzel u Allora, ma stajġ ċempel għal-mami? Kif start? Għanna mbedin minn kullum kien, pa! U laqqas li stajsi ċempel ma kol taqbatax laqqas li njamanna. Allora, no was the case. Għaddaw ta' task stage kam għajatnilom. Għatkom ma tafux miex xaddej. Meta bdejt nara li jena bdej, u inti ma titfaċċax. Ma kienx parti. Taf li għamna laqaf ma parti, ma stajnx noħħġu bil-li bel-għaddej. Għallu xaffarijiet da, u ħalli tbiddel u għakux tiħu xirriħ. Kem ħad kost il-bira? Jgħat ma t-tendejta xol bħal dak? Meta xieġralek? Meta wasalt id-dar, sebt il-mara tistennini fis-salott. Teħx kem tibki inkwetajt jien sebtu ġara xi ħaġa. Ngħidlek is-sew sebtu tistenna lili. Amma mbagħad qalt li kienet tistenna t-tifel. Dan għammar parti mid-dera, kellu xi parti ta' xi wieħed minn sħabu. U mar ma xi karozza ta' wieħed minn sħabu qed ngħidlek insomma kienu l-Madlina f'post diżabitat. Ħadu panċer biex taxxaq l-spare wheel kienet imniżla. Mela, u kellhom joħorġu għall-għajnuna mbagħad. Lasna jħorġu mill-karozza biex jidha li kienet nieżla ġveru kienet nieżla ħafna xita. Laqqas marru l-parti, laqqas għadhom ċans ix-xita xejn. Laqqas bis-seta joħorġu mill-karozza qed ngħidlek. Issa meta jerġa' jmissek tiffilmja? Bitada, għandi battika toħra dakinhar. Għandi ġiri bil-żewġ medur. L-ewwel bil-karozza, mbagħad b'saqajja. Nittamil li ma nagħmlux xi darbit tax taf kif jifilġuni. Jaw, trid tiġi miegħi? Kollha sew. Niltaqgħu fis-seba' mela. All right. Fejn il-gate? Okay. All right. Ciao. Dak ma jxaqlux imħabtek. Kollu tortijaj, naf. Jina kont sejtek ġin, zazu bħal dak m'għandek xi tridu, inti tfalla sabiħa ma lajsi ieħor. Tajċa mill-idda-di, ġini f'dik is-sura wara l-bib. Dak li arrestawh, aħjar, forsi fl-aħħar jitgħallem, jemmur nieħdu bela kafè. Kif baqgħet mal-mami kien? L-istess għadni laqas ċempitila darba. Jisni mħawda fuq hekk, jemmur nieħdu bela kafè. Da film sabiħ, xi wieħed hekk imissu jaħdem id-dadi. U inti aħjak mur torqod għax għadha l-iskola. Mela ma tafx li għadha sibt. Ojja bil-ħaq, illum qed nagħmlu l-ħamis. Il-lejla se jdum id-dadi. Ma tafx li jdu. Ta' kull meta qed jaħdem fuq xi film, il-bambin biss jaf meta jerġa' jiġi lura. Aħjar mort miegħu, noħu gost narhom jaħdmu. U inti aħjar tara sa tagħmel għall-iskola, fek suppost għandu jkollu ħsiebek int. Roset, hej, x'naqra make-up għamlulek? Mill-lider zandumu għaw il-lejla. Dan ix-xogħlek u jieħu naqra fit-tul. Tiġi leħlib ma naġġu
Le l-ewwel darba din. Iżda ħadd pjaċir naħdem miegħu. Inti ġieli ħdimt miegħu. Darba fil-mien. Mela x'inhu? Dik ħajjitna, meta jkun qed jaħdem fuq xi film, nagħmlu ġranet ma narawx il-xulxin. U tiegħi mhux ukoll ruħi. Jew l-isptar. Inkella l-visti barra. Jew xi lecturux. M'għandux ħinijiet. Smajta tal-aħħar. Tina u Paul se jisseparaw. Smajta ngħidini li naf xi 15. Sewwa jgħidu nikbru u niblieħu. Dik jisa bintu. Dan ġen insejjaħlu jien. Men inti tafa. Isma' xkull waħda. Ħaliftaħ wid f'din dinja mawx. Ekku. Bis-sewwa jgħidu min jitfa' fil-bor ma jkun jafx fiha. Ħanajdlek ta' diktina ma nafx kif nara jien. Dak m'hemmx għalfejn tgħidu. Għax kull min jafu kulħadd l-istess jgħid fuqha. Insomma ma nafx jien, ħadd mhu kuntent għandu jkun. Iva kon qed nara film fuq Rete 4. Hemm issa spiċċa. Il-lejl it-tajjeb. Tista' tagħmel faġġa magħna jew le? M'għandix noqgħod nagħmel hawn. Mela għorf għandna x'imur. Ħossu Ġosep. Okay, sir. All right. Insomma, il-problema hija issa nagħmlu għax din hija ħaġa li ma konniex qegħdin nistennewha. Tant huwa faċli li nsibu attur jixbu. Veru, intom mortu taraw l-isptar. U x'qalulkom allura fuq? Ma tantx qalulna affarijiet sbieħ film m'għandux ċans illi jerġa' jimxi. Possibbli daqshekk gravi? Hekk qalulna l-inqas il-problema hija se nagħmlu bil-xeni li baqgħna niġbdu tiegħu. Mhux dak aħna l-inkwittana x'se nagħmlu bix-xeni. problema. Nistgħu nemmendaw l-iskritt.
Mhux ħaġa faċli ta' ħanajdlek. Nkella nkellmu lil Dick Nelson. Dak jaqbel, ara, Miss Johnson, sib il-numru ta' telefon ta' Dick Nelson, tieħ il-mizboċ ħalli ċempilluwi. Tajjeb, neħlu? Għanna. Min qatt kellu jgħidi biex kien nisib ruħi. L-ewwel kien musa din isbaħ. La li jkun imsifer jgħidu, x'għallek sew il-professur Ġozett. Għadu kmieni, dak l-ewwel klim li qalli meta staqsej dwaru. Xiġifieri għadu kmieni, da professur għal xejn. Ma l-affarijiet kif taħsibhom inċ kull waħda. Dan mhumiex affarijiet tal-għaġla. Min jaf kemm il-testijiet għad irdu jagħmluhom miskin. Għandek tgħid għandu xorti li għadu ħaj. Ta' min kien it-tort tiegħu jew tal-ieħor? Tal-oħra kien it-tort. Dwar dan m'hemm l-ebda dubju. Ġozett, qis li toqgħod attenta. Xi trid tajt biha? Ix tista' nagħmel? Toqgħod attenta li ma jmorrux iqarqu bik. Illum trid toqgħod attenta ħafna li ma jmorrux idawru kollox kontra tiegħek u tispiċċa tieħu t-tort flok ma tieħu raġun. Mela l-pulizija għalfejn qegħdin ngħid jien Mike. Imma xorta waħda trid toqgħod bajnejk ta' seqer. Ma tistax taf dallum binti. Isma', inti mort għand l-insurance u xek. Ta' żgur li mort la stess tal-inċident. Skont l-iskeċ, ta' karozza l-oħra baqa' ħireġ. Mhux mara kienet. U insomma ma laqas naf xi ngħid bħalissa. Għax ma terġax tmur għand tal-insurance u tmur ma' ħajt, Mike. Issa meta jibatu għalija, ejja miegħi pa. U jekk tara li Michael mhu kemm marru waħda taf. Possibbli Kim ma semax ġralu missiera. Dwar dik it-tifla ma niflax naħseb aktar jien. Ma mort għand il-pulizija, forsi jsibuha huma. U bissa ma tarax int moħħok għandhom daw, m'għandhomx jagħmlu tarax. X'ġara, Natasha? Ġibni, għamilek xi ħaġa xi ħadd. Għaddik kemm ħadqa kbira. Dak kas-sodda tħoltu ma' ħabib tiegħi. Dak meta ġabuh. Tal-lejl, tfajat il-karozza fil-karkara. Jaqgħu, dak fin li ġieli semmejt li. Kollu kemm hu. Hello, fl-aħħar il-tqajt miegħek, kif għadda d-dadi? X'jiġifieri? Tajbix li ma tafx li dadi tiegħek ħabab bil-karozza? Le ma nafx kif sa. Fil-gazzetta, ma inti ma taqrax? Le, għad għandek il-gazzetta? Tieni, ejja miegħi. Ma, hello, Kim! Kim! Għaliza binti fil-qeda! Ikkalla, ma. Iva tibkix, tibkix. Nista' niġi għandek? Imma fejn tistaqsi binti? Finti xejja! Ma! Kim! Inti ma, għafi li tal-li għamilt. Kon bella. Għannini għadek ma tafx għaddejna minn għajrek, kif ħassajni għan fil-da tijak, għad ma kellem moment kwit. Kif inti, kif innoddati? Ndadi ma tanċi għadajib, ma tanċi għaddi affarijiet biex najdlek. Inna mistess imma naraw, inna mistess. Fajja, għanni tħu naraw, għanni xitrid għamil għettili, forma. Kif tħossok, Dad? Issa nħoss niftet aħjar. Almenu. Għamelu, s nista nitkellem daqxejn maħba. Dalu diġ il-professur. Dam ħafna jkellimni. Għallem ista xoħra. Jista jibdil il-fizjoterapi. Mbagħad jkun nista' mmur id-dar. Jekk ikolli siġġu. Kif diġa għalli, jissa nagħmel fejn ixtruh. Dik mhux problema, ma. Naf minn għandu, meta trid tmur narawhom. Ma qabel rrid nitkellem mal-professur ta' għax qalli biex ma nżixtux wieħed bla doċċ għax ma nafx qalli jrid ikun ta' xi ċertu ditta. U jivissa naraw, tbax tħabber rasek. Tbax tiħi, tissa ħalli kollox fidejna. Prova stri issa. Fidik, Manager.
Tela. Spiċċajtna ta' xejn. Għal xejn jisir ma jindajja bissa. Spiċċajt int. Tajċek. Int konta dik li ġabuni. Le għalla ħares. Ma tafx għadha ħadd ġejt ix-xogħol u sirt naf. Skont ma qaluli. Kelli xorti li bqajt ħaj. Ma x'ġara? Tiftakar xi ħaġa fuq l-accident? Le. Ftit niftakar. Naf li kont sejjer lura d-dar mill-filming. Niftakar tlaqt mill-pjazza tal-Kalkara u kont lejn mina. Niftakar kienet ix-xita wkoll. Mbagħad xi ħadd tafal il-brajt fuq għinejja. Ma niftakar xejn iżjed. Hija ħaġa waħda biss li qed tiddejjaqni. X'inhi? Jidhirek ma nistax narak iktar issa. Veru, sibta bejn jien ukoll. Illum rrid nisqal miegħek dak li ma kellix kuraġġ ngħidlek. Jidhirek ħabbejtek fil. X'inti tgħid Natasha? Jiena ma rridekx taħli ħajtek minħabba fija. Int miegħi m'għandekx futur. Ma kemm jien sfinturata. Għalfejn kellu jiġrilek hekk. ġimoħra naġan iġi narak. Saħħa likom. Saħħa dott. Poġġi jefi. Issa ejja ħalli mor fil-għad. Fall, għandi pjaċir il-laqakom mala l-imġ ta'kom il-surattar. Nittama li tisimaw minnu. Grazzi. Jien ma nafx għabi tuqgħod tara dawn il-videos. L-aħħar darba ġi naħsib dwarek. X'ħsibt? Ejd li għannara x'ħsibt. Għax ma titħajjax tikteb xi novella. Biex ngħidlek, din naħsib mhux l-ewwel darba li ġin f'moħħi, ili newden fuqha. Imma biex tikteb, irid ikollok moħħok wiet mhux bħali. U għax m'għandekx moħħok wiet bħalek. Ġofija għandi taqbida sħiħa bħalissa, mhux l-kemm taqbad tajt. Skużani, imma jien ma nafx dwar dan li qed tgħid. Għandek raġun. Iftaħ qalbek miegħi, forsi nkun nista' ngħinek. Ħu paċenzja, mara hemm xi ħadd fil-kamra l-oħra. Ma nħadd. Sernejt lilek bis-sernejta fih, għax naf li inti fomok siket, u fuq kollox, inti l-unika ħabib li għandi. Emminni ma niflaħx nżomm aktar ġufija. Għajdli, qed nisimgħek. Kun naf, illi fin-nofs imma oħra. Ħawdit li moħħi, ħadet li qalbi u qalbitna taħt fuq. Imma ma taħsibx. Naf, għandek raġun naf biex inti ġej. Imma din mara daħlet f'qalbi. U ma nistax naħles minna kif ġibbu laħaq. U di fejn tqajt magħha? Kombinazzjoni. Darba kont għaddej minn post fi triq diżapitata, u tqajt magħha. Ħadet panċer u kellha l-isper billi mniżżel ukoll. U insomma enta jiena. Minn dak inarlaw, qabdet miegħi qar minn qarnita. Hi mhix tifla kera, anzi, tifla sabiħa ħafna u mhux faċli tirreżistiha. Mela ġralek bħalma ġara lili meta kont Londra. Int qajt waħda Olandiża u ma ridet ħallini b'xejn. Fimt issa. Fimt tal-fejn m'għandix moħħi kwiet. Fil! Għarafi, alright! Għanna ħbar tajba, JC mar tajjeb ħafna waqt l-eżamijiet u għandu riżultat verament tajbin. Ejja, prosit. Fl-aħħar waslet aħbar tajba, kollilna ma nisimgħu waħda tajba. Allora x'inġibilkom? Inti xi trid birra, te, kafe xi trid? Te jekk jogħġbok? U inti?
Jiena kafe s-soltu. Kemm ftit sokkor? 2. All right, sandaqt magħkom. Kif jien? Għandi bżonn xi ħaġa. Kont ma tafx għandi bżonn. Naf, anka li għal-ġranet qed narhom is-sitwar, inti ġġielek bħalhom. Mela le. Imma l-ħajja kif wisq. Kultant nitaħreb bajt mejjed. Ejja tgħid ħmerijiet. Ta' mhux affarijiet li tajthom skont ir-rapport tiegħek mhix il-qudiem. Dak x'għalfejn taqta' qalbek. Taf li dan l-affarijiet iridu żmien. Finn għandek il-pilloli? Għamilhom hemmhekk, issa noħolhom. Fada Robert sella lik u għalli jixtieq jiġi jarak. Rridu jiġi, għawn iżirni, m'għandix ma jemmuni, jien ma nistax niċċaqlaq. U x'irid dan? Mhux ġej biex jagħmel xi prit kuħrawx? U ma jibma fejn ma nafx kif sirt. Flok qiegħed tersaq lejn għandek aktar qiegħed titbiet. Għana ma nibdew ġużett. Ħalli bikwieti, tibdilx. Allura jien ma nistax ngħid xi ħaġa. Min għalek ma tistax? Tista' tkellimni? Kellimni fuq kollox, imbagħad mhux fuq reliġjon. Ma fejn inti ma kontx hekk. Naf li ma kontx hekk. Imma lili, Alla ma jaħmilniex. Ara x'għamilli. Tifanjaw, ħan insomma fuq dan is-siġġu. U lex inti tajt? Alla jħobbok u ma jixtiex jarak tintilef. Iħobbni hekk. Ippermetta li jiġri dan għadni fl-aħjar ta' ħajti. Triqat waħda ma nifhmuhomx. Kien x'għad isir. Ara ġużett, eħni, mhux, ħallini waħdi, għax jinsalek bistajja biex toqgħod hawnhekk waħdi. Filina naf kif qiegħed tħossok, ma ħanidlek ħaġa. Meta bniedem ma jikseb x'marida tagħna, jibgħati aktar. Issa li iħossu ferm itqal milli jkun. Taqtax qalbek, qalbi. Isma' minni. Kollox għal xejn ma rridx jisma', stina twisq. Taf xejn li wasal biex qalli li xtaq ineħħi ħajtu bidejja, tista' taħseb li ma qada ninsab jien. Nifmek, mhux faċli. Għalli li kieku tassew Alla jħobbni kien jippermetti dan fuqi. Tilaq waħda bissem, it-talb. Talb biss li jista' jgħinu. Iva, issa jaħsadak ma kienx raġelek, kien raġel reliġjuż. Min nifin illum nafu, li nafu tajjeb. Inwedek li nkompli nitlob għalih. Naħseb ġew. Għad attenta s-sena bjem, Imanti mux ħajata li fil-libertà ma aktar ma tissikkaħ aktar għar. Jien niprofa kieku, ma jien il-missierek għad nħobbu u ma nixtieqx nara hekk. Mindu għalli dak il-klim ma nistax noqgħod bikwieti. Ma nafx qalli. Għalli li jixtieq inneħħi ħajtu bidejh. Ħajli xibqa' ġo fik meta tisimgħu jgħidlek hekk. Nafx tittajt ma, imma x'istgħu nagħmlu biex naraw jitbissem minn ġdid. Il-bira qed nitkellem ma' Fader Robert, u tafx qalli? Il-unika tama li għadbaqali hija biss fit-talb. U għajma. Għaliex? Intu wkoll issa tlift il-fidi? Ħejwa! Tiegħi tas-sema, idħol int għal żewġi quddiem ibnek Ġesu.
Għandek it-ter. Issa tħallih xiksaħ. Uġġeħem. Sanja. X'in taqra sabiħ? Qed naqra storja. Meta Kristu fejqel dak l-ama. Ara lil dak fejqu. Imma dak qed tafal xiex fejqu. Dak kien raġel umli. U tallu biex ifejqu. Xi trid tgħid b'dal-kliem? Ara xi rrid ngħid. Il-kbir Alla jaf il-bżonnijiet tagħna, dana kollu xorta waħda jkun iridna nitolbuh. Inti qatt labtu biex ifejqek fil. Jekk irid, jaf ifejjaqni. M'għandix għalfejn noqgħod nitlob. Inti qatt labtu biex ifejqek fil. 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 Inti qatt labtu biex ifejqek. X'ġralek fil? Kont qed toħlom. Ħlomt. X'ħlomt? Naqra ħanna ħilek l-mħadda. Għalek tista' toqgħod konta. X'ħlomt qalbi? Rajt. Rajt il-Kristu. Kien fil-passjoni. Bda jagħmel sinjal. Għalli biex nersaq lejh. Tara fil. Dak huwa sinjal ċar biex tersaq lejha. Kemm qed inħossni ferħana. U f'din id-dinja mhux dejjem wara xi nqala. Nieħu minn żewġi. Qatt mit-sena ma konna nobsu b'dik id-disgrazzja. Issa kemm ilu li weġġu? Ma s-sena u nofs. Sena u nofs ta' martirju nista' nassigurak. Nista' nobsor minn xi xaddejtu. Minħabba dak l-inċident żewġi anke l-fidi tilef għal ċertu żmien. Tgħix kemm ħadd paċenzja bih. Ngħidu veru kifra li ssipruħek imsammar fuq siġġu tar-roti u fil-kien bniedem attiv ħafna. Issa grazzja tajja nbidel ftit. Isma' Joyce, hemm xi ġrani speċjali biex tmur iżur lir-Redentur tal-Isla? Le, min dejjem il-ġimgħa dik devozzjoni li jkun hemm beħsibek tmur? Iva xtaqt nieħu l-fil. Dak qal li qatt ma mar. Mela bħal tiegħi ma jemmiex f'dawn l-affarijiet jgħid. Isma' din. Il-lejl ieħor fil-ħolm ħolma li qal li ra lill-Kristu waqt il-Passjoni u tant inbaqa' impressjonat hekk kisu inbidel mill-lejl għan-nar. Forsi dak kien messaġġ mill-mulej. Dik li x'kien ħaġa. Ħara dik lesta mxi ħammur.
Ma nafx miex xaddejt jien, imma rajna kollox irrealizzajt li jekk kien jaqbel u ma kienet nata xogħol. Rritu marriċ ċeħ kolli nagħmel. Ġib ċans bħal dak għall-karriera tiegħek wara kollox dak għandu l-familja ngħidulha qatt ma jista' jkun tiegħek. Dan kollu nafu nagħmlu, imma mhix faċli li tinsih. Il-klim jorqosu veru? Jekk rajtu fil-ħolm? Iva. Sejn tolbu flimkien. Fl-isem tal-Missir tal-Ren tal-Spiritu Santu. U Ġesu Redentur għalana l-grazzja. Tant għadini tolbuk. Missir tal tifisma li tidqaddis isma biġi santnata kif tkun li tridiet kif semmilna fl-art. Għabsa ta' għadina l-lum għafna dobbina għafna għadina taħħalix fi t-ġerib istaħisna. Nistan ħoġġu ma' la laqas xejn, ħoġġu ħoġġu.
Cappuccino? Cappuccino? Two cappuccino? Scusi, int mill-bel? Rajtek xi kelma ma nafx. Ma jaqgħod ma niftakar li rajtek qabel. Tkun paċa bet. Issa niftakar. Darba rajtek it-talk. Lili? Mor darba. Kif għajt iftakarni? Dat ma jawek xi għamma anka dak li kellek lek niftakar. Issa hej, int messer tidħol mal-pulizija. Ilek tagħha. La mhux wis. Erba' kont sejra xogħol u kelli kanċer. U għafjejn il-miskin. Dakinhar hawn għajna ħbieb. Imma ħabib biss jew. Isma' tminiet, naħseb xi tistaqsi żejjed issa. Konna jiena bint fil għalhekk qed nistaqsi. Dik id-darba li rajtkom flimkien kif tintaġi ta' qalbi u li missier trid naboti. Nassigurak li missierek huwa ġentilmen. Allura inti kien missierek kellem ħafna miegħi. Inħossek li sejjaħt li rasi bil-kliemek ma kontx istanġerru fi-stomku tiegħi. Inti li stident imxi wara naraw il-film. Serba' żewġ mhux taqx imur kollox. Isma', jgħawx dak xi ħaġa. Le, għalfejn. Għax kif qed narak illum. Jisqu ngerf xi ħaġa, skam inti mħassba. Għandi x'ngħidlek. Wisq nibża li l-biberija tagħna se jkollha tibta' nħessren. Ġejt offruta ġob ġo star fi Glasgow u ddeċidejt li naċċettaħ għax fil-biċċa tax-xogħol qed nindaħħal fiha wkoll. Fehmni sew. Aħħuk fiex jidħol. Għax hija ġeżmont ġie offrut il-ġob bis-saħħa tiegħi u ma nistax m'għamlux. Hemm ħaġa oħra x'nixtieq ngħidlek. Darba minnu niltqajt ma' bintek kien minnej. Ta' kif? Inti kif tarfa? Li kont qiegħda l-premier nieħu xi ħaġa u ġietih ġew poġġew ħdejja kienet jiena ħabibta. Jiena nitkellmu bdiet tipprova toħodli minn moħħi. Jiena ma kontx naf se ngħidilha. Qalt li darba minnu kienet ratna flimkien ta' ġifier. Tiftakar dak li għandu morru naraw il-film. Jien ma kontx naf se ngħidilha, mbagħad għamilt il-kuraġġ u għadtilha li kien hawnhekk ħbieb biskut xejn aktar. Allura, kienet ċempet li l-għada? Qalt li minn dakinhar l-għarbi ratna flimkien tilfet il-paċi ta' qalba. Jien ma kontx naf se ngħidilha, imma ġejt għaddilha li inti kont raġel ġentilhom u ma kien hemm xejn bejnietna ħlief ħbiberija. Mela alla ġejna f'danna. Jien ma kontx ngħidlek xi ħaġa. Minn dik nhar li ħannu ġesu u rajtu daqshekk ċari ħares lejja u jekk biex nimxi warah. Minni ħawadni. Minn dik nhar l-għawha għamilt progress kbir. Qatt m'għamilt jien, qatt ma kont nemmen issa nerġa' nimxi. U issa hekk issa ndeċidejt li nibda l-ħadda ta' ħajti. Qiegħda nieħu gost nisimgħek titkellem hekk fil. Wara kollox, forsi dal-ġob li offrewni ġej minn Alla. Xejn ma jsir xejn ngħid. Aħna ħbib konna. Ma! Eja, nkemmel! Sabiħa. Għandi aħbar sabiħa għalik. Iva, ja. Ksirta ma' Kevin, blikra. Darba l-dejjem ma rridx nabbih iktar. Ta' kif? Fuq xiex l-ewweltu. Għalxejn bissejtu, reġa' beda jiblaħħom. Ma! ġejt, ħarġu riżultati. Iva, ġejt ma' Mr. Sihbi, bekk ġejt ma' rajn. X'għamilt ta' dejt? ħaxi kella ma temmix. Issimur fil soħra li jallum. Mela kellek xi oħra, ma? Iva, għax uħtok qalet li kisrita darba l-dejjem ma' Kevin, ma trix tabbieħ. Mela lek il-bira beda jħares li għablikraħ. Issa ħalikom minn dak. Isimur nisa ngħidilkom. Mux nar sibt li ġej, ma sibta wara l-papa sa jkollu l-birthday. Jiena xtaqt li nagħmlu surprise party, intom x'taħsbu għaj? Famuż, ma, ngħid li naqbel, allura minna nistidna. Li nanniet li t-sijiet u l-ħbib tagħna mhux hekk. Issa rridu naħsbu għal sabiħ ma, xibħalda żgur, u rridu naraw f'liema lokal sejrin noħduh. Lokal li għaw kieku. U dik għalli għaffidi dik xaġa żgħira sa nċekkja nkellmek.
Mela tħallim mur inkompli jiena. Tista' tgħidli fejn sejrin? Mhux dawra bil-karozza mhux hekk f'damna. Innu mill snin imma donnu kulħadd insieni lili. Dawra bil-karozza. Soltu konna mor x'imkien speċjali, niltaqgħu ma' xi żewġ koppji oħrajn u nieħdu xi drink. U iva, u inti għalik il-kumpanija tiegħi mhux biżżejjed għalik. Jiena mhux qed ngħid tifhimniex ħażin. Imma isma' kuntenta kien ukoll nixtieq niltaq ma' xi żewġ teħbieb. Ara kif se nagħmlu. Issa morru nieħdu drink. U mbagħad wara naraw x'inħawdu. Għada niftakar, għadek ma tajtix risposta dwar il-Fader Robert? Iva, minħol nitkellmu u għadu żmien. Iva veru ma l-Fader Robert ir-risposta xorta waħda rrid tinfittix nagħtielu. Tinsix mhux faċli biex issib oħra minnu mal-għada? Jiena li għad tisaknik. Okkażjoni bħal dik mhux tisser issib oħra bħalak. Oħra għandha l-Vatikan, Ngħidlek is-sena nixtieq ħafna mmut, għax kif qed dik mhux okkażjoni li ssiba kuljum. Sorpriża li qatt bitzana ma kont qed nistennija. Kieku tafu kien dating gerger f'qalbi. Allora kollha sew li għandi l-birthday l-lum, ħadd ma taqas bis-telefonata ma xempirmux, Prosit ħejx rigaldat, musawi. Ċita, ma. Grazzi. Happy birthday. Thanks. Grazzi, thank you. Thank you. Thanks.
Father Robert, thank you very ġejt. Sema, ftidilu konna t-tkellmu fuq. Nista' ngħidlek mal-ewwel, Joseph ġejja għandhom yani jiġu l-tfal ukoll. Dan għabar tajber, saba parroċċa u sewa, ta' xinu ċerti li ta' fil-fuq M'għandix dubju. Għax dilgħamit, għara fejn. Joseph! Father Robert. Grazzi tal-ġej. Alright, sa' mikronu għatlu Father Robert. Tista' s-sera għazik, issa għandi sorpriza jiena. Inti sejra tkanta. U aħna, jela u t-tfal, ġejjin miegħek ukoll. Nagħmlu vakanza kbira. Grazzi. Ta' ħaġa importanti li. Illum għandha ħabar tajba għalik, dar. Lina u Kevin spiċċajna għaddejja, ma rridx nafni ħafna. Rosit. Wieħed nisbaħ regali li sajtu t-tini biti. Kemm għalija u kemm għal Rosit, thank you. Thanks.